Nirien kbar ħakmu għal qafl imqabba u kkawżaw diversi danni iżda l-ebda ġrieħi. In-nar ħawar li għal-ħabta tal-10 ta' bil-lejl beda l-lob tan-nar tal-ġilju. Numru ta' ġamar u karti li ħarġu mill-murtal spiċċaw waqgħu fl-alqa ta' Giuseppe Farrugia. Il-konsegwenzi nafu x'kienu. Erba' fire rangers u żewġ Bowsers u tħuq imma dimu biex tħuq għax kienu ħafna nar, kienu fjamma. U l-problema kienet li għandi d-demel fej it-tiben, xi 4 metri jemmed biss. Imma ħasal ma qabadx it-tiben u salvajnieħ it-tiben, salvajnieħ. F'kumment lil One News Giuseppe stqar li kellhom biċċa xogħol jibsa l-pumpiera tal-Protezzjoni Ċivili biex in-nar ma jeskalax u għalhekk irringrazzja l-kuġinu Raymond u l-pumpiera tal-Protezzjoni Ċivili li kieku ma kienx għalihom u ma kienx jintebaħ mal-ewwel u n-nirien setgħu jkunu ikbar. Meta mistoqsi dwar id-danni li għandu fil-post, Giuseppe wieġeb hekk. Ejwa, d-demel importanti ħafna qarrab, m'hemmx ta' maħna l-importanti li ma qabadx it-tiben u l-inġenji u n-naċu. Dak l-importanti. Giuseppe spjega li kien hemm konfużjoni kbira u fil-waqt li l-lum ser ikompli jsegwi l-bqija tan-nar u jgawdi l-festa tant tal-qalbu tal-ġilju, ser jagħmel dan minn ġewwa r-razzett ħalli kien qala xi saram ikun pront jitlob l-għajnuna.